Irrid Malta fejn l-ekonomija taqdi lill-persuna, lill-familja u lill-komunità, u mhux fejn il-persuna titaffeċ biex tkabbar l-ekonomija. Kien dan il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista, Alex Borg, meta kien qed jindirizza attività fiż-Żurrieq bit-tema Nifs ġdid, fejn tkellem dwar l-għajnuna li ser jingħataw il-familji Maltin u dawk li jgħixu waħedhom permezz tal-miżura ta' tnaqqis ta' 30% fil-kontijiet tad-dawl. U għatenna li l-bdiewa, ir-raħħala u l-każini taħt Gvern Nazzjonalista ser ikunu qed jaraw roħs fil-kontijiet tad-dawl. Alex Borg tenna li permezz ta' dawn il-proposti Gvern ġdid Nazzjonalista ikun qed itejjeb il-ħajja tal-poplu. Determinat nistenna dak il-moment biex nara li namlu l-ġid f'Malta u Għawdex. L-edukazzjoni ser tkun priorità għax l-istudenti ser nollulhom l-istipendju b'25%. Dan huwa l-kuntratt tiegħi mal-istudenti. Mhux biex nixtrihom, imma biex ikollhom futur aħjar. Ma waqafniex hemm l-enerġija, aħna niggarantixxu kontijiet irħas għal poplu Malti u Għawċi, għal familji, għal persuni li jgħixu waħedhom, għal bdiewa, għal raħħala, għal għaddiet volontarja. U baqanna ħafna xinwetqu, ejjew magħna f'din il-mixja. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar kif il-ħamis li għadda, Xavier Balzan, ħabbar fuq il-PBS li kellu jsir dibattitu bejnu u bejn Roberta Bela, Bela iddeċieda li jaħrab minn dan id-dibattitu. Il-ħamis li għadda ħabbar illi kemm jiena xina dejjem urejtkom illi jiena dibattitu x'in irid nagħmluh, u l-Prim Ministru kien qal ukoll illi aċċettah dan id-dibattitu u bdew jirreklamaw, bdew ħarġet id-data tad-dibattitu u kellna no show ieħor għax il-Prim Ministru għażel illi jikkanċella d-dibattitu. Daqshekk huwa lest illi jiddibatti miegħi. Fl-istess attività il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Mark Anthony Samut elenka il-5 miżuri ewlenin fil-qasam tal-enerġija u kif se jkunu qed jaffettwaw il-kontijiet. Fosthom it-tneħħija tal-kera tal-meter minn fuq il-kontijiet residenzjali kollha, l-orħos rata ta' 10.47 € li mhux se tkun tapplika biss l-ewwel 2000 units imma l-ewwel 6000 unit għal kontijiet residenzjali kollha, l-estensjoni tal-ekoriduzzjoni għal persuni li jgħixu waħedhom fil-waqt li l-bdiewa ir-raħħala u l-għaddiet volontarji se jkunu eżentati mill-ħlas tal-kirja tal-meter. Tedna li ħares il-qoddim sabiex mill-ewwel ta' Ġunju jibdew wettqu dan il-pjan flimkien ma' Alex Borg bħala Prim Ministru u mill-ewwel ta' Jannar jibdew jorħsu il-kontijiet tad-dawl. Min-naħa tiegħu l-eks-President tal-Kamra tal-Inġiniera Malcolm Zammit li huwa involut f'qdiet volontarji tkellem dwar l-importanza tas-sostenibilità tal-Gżejjer Maltin li hija magħmula minn 3 pilastri ewlenin: l-ambjent, l-ekonomija u n-nies. Huwa faħħar il-proposti tal-Partit Nazzjonalista u saħaq li l-iskala tal-investiment li hemm fil-miżuri mħabbra se tara l-Gvern iġib investiment ta' skala kbira fil-panelli tax-xemx, xi ħaġa li se tgħin lil pajjiżna jersaq aktar lejn il-miri ta' enerġija rinnovabbli. Finalment il-kandidat Jonathan Muscat tkellem fuq l-impatt tajjeb li kellhom il-proposti tal-Partit Nazzjonalista relatati mal-kontijiet tad-dawl. Muscat stqar kemm huwa importanti li ma jkomplix jiżdied il-pis finanzjarju fuq il-familji kif ukoll nippruvaw intejbu l-kwalità tal-arja ta' pajjiżna. Il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista tkellem fuq kif il-Partit Nazzjonalista qiegħed jitfa' fiċ-ċentru tal-attenzjoni dawk in-nies li jgħixu waħedhom kif ukoll il-każini tal-banda, il-futbol u organizzazzjonijiet.